il-Bebbuxu. Id-dar fejn noqogħdu aħna id-dar tal-ġebel. Għandha t-twieqi tal-injam u bieb twil. Jien ma niflaħiex id-dar tagħna u ma nistax noħodha miegħi kull fejn immur. Mhux bħal Bebbuxu. Il-Bebbuxu dejjem jerfa' fuqu id-dar tiegħu u joħroġ ftit wara li tkun niżlet ix-xita. Joħroġ biex jagħmel dawra u jieħu miegħu id-dar tiegħu. Qatt ma jħalliha warajh, joħodha kull fejn imur. Il-Bebbuxu jimxi bil-mod, jaqsam it-triq u minn fejn jgħaddi jħalli sinjal ileq. Jekk timxi mas-sinjal, tiltaqa' mal-Bebbuxu. Il-Bebbuxu mbagħad jistaħba taħt xi ġebla jew f'xi siġra u jorqod fid-dar tiegħu li dejjem timxi miegħu. Il-Bebbuxu għandu dar bħalma għandi jien u bħalma għandhom ħafna tfal oħra. Imma hawn tfal li m'għandhomx dar, m'għandhomx fejn joqogħdu għax foqra ħafna. Il-mama u l-papa tagħhom m'għandhomx fejn joqogħdu, fejn isajru, fejn jorqdu u fejn jistrieħu. Huma fqar għax ma sabux lil min iħobbhom. Joqogħdu barra, jħossu l-bard meta tkun ix-xitwa u jħossu ħafna sħana meta jkun is-sajf. Hawn min ħajtu jgħaddiha ġo kamp żgħir bħalma jkollna aħna meta mmorru fuq ir-ramel ħdejn il-baħar. Imma dawn dejjem joqogħdu fil-kamp mhux biex jilagħbu, imma x'il-kampu id-dar tagħhom. M'għandhomx dar oħra tal-ġebel bħalma għandna aħna. Ġesu li tħobb ħafna li tfal bħalek, ħu ħsieb lil dawk li m'għandhomx dar fejn joqogħdu biex ma jimirdux, biex jikbru b'saħħithom. Kieku l-aħjar li ssibilhom dar malajr biex ikunu ferħanin ġo fiha.